Bla flus la tanna u lanqas tbus, bil-flus tagħmel triq fil-baħar, il-Malti tmislux il-but. L-ekonomija hija suġġett tan-nies, kliem bħal ċekk, dejn, flus, borża, isma, investiment, qoli tal-ħajja, paga, taxxa u qlieħ jintuża minn kulħadd u kull ħin. L-ekonomija hija suġġett tal-aħbarijiet, beħ bl-ingrossa, beħ bl-imnut, provvista, deficit, surplus, prodott domestiku gross, inflazzjoni, riċessjoni, suq ħieles u oħrajn. L-ekonomija hija wkoll suġġett speċjalizzat, kurva tal-Phillips, diversifikazzjoni ekonomika, kartell, kompetizzjoni perfetta, politika fiskali, makroekonomija u ferm aktar. Dan huwa kliem li jifhmu biss min jaf is-suġġett. L-Università ta' Malta neddi dizzjonarju speċjalizzat Ekonomija miġbur mill-ekonomista l-professur Lino Briguglio u editjat mill-professur Michael Spanjol, Thomas Paċu, Dwayne Ellul. Dan id-dizzjonarju speċjalizzat ġie ppubblikat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsim Malti u d-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti fl-Università. Fil-kuriduri tal-Università f'Talqroq iltqajna ma' Dwayne Ellul, wieħed mill-koedituri ta' dan id-dizzjonarju li spjegana minn fejn nibtet l-idea li timbena din il-ġabra ta' termini. Dan fil-fatt beda minn post fuq Facebook. Kien hemm xi ħadd li tella xi poster fuq jekk hux prodott domestiku gross u qamet id-diskussjoni jekk hux prodott domestiku gross jew prodott gross domestiku, fil-fatt prodott domestiku gross. Wieġeb il-professur Lino Briguglio, l-espert tal-ekonomija u l-awtur tad-dizzjonarju, wara daħal il-professur Michael Spanjol u qallu professur Briguglio qallu titħajja xi darba naħdmu fuq it-termini tal-ekonomija. Id-dizzjonarju se joħloq standard ta' termini mhux biss għall-benefiċċju ta' riċerkaturi u l-akkademiċi tal-qasam ekonomiku, imma wkoll għall-awturi, l-għalliema għall-ġurnalisti, it-tradutturi u daw kollha li jkunu jixtiequ jiktbu fuq dan is-suġġett bil-sim Malti. Għandu jkun fil-librerija ta' kulħadd għaliex il-Maltin il-but jagħtu każu ħafna. Allura kull min tinteressaħ l-ekonomija għandu jkollu kopja. Huwa importanti wkoll li jkun fl-ixkafef ta' l-għalliema ta' min qed jgħallem l-ekonomija fl-iskola, għaliex apparti milli għandek il-kliem miġbura hawnhekk għandek ukoll spjegazzjoni fil-qosor tal-kunċetti ekonomiċi.